Is-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżna u l-appoġġ li l-Gvern Malti ilu joffri lill-familji u n-negozji kollha fl-aħħar snin sambu l-istaġibu anke t-tifħir tal-ġirien tagħna fl-Italja li bħall-bqija tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea qed iħossu dejjem iżjed lafsa tal-prezzijiet ikkawżata mill-konflitti ġeopolitiċi madwarna. Rapport fil-Gazzetta Ewlenija La Siċilja qabbel dak li l-Maltin u l-Awċini ilhom igawdu mill-2020 minkejja l-isfidi kollha internazzjonali u dan bid-differenza ta' popli oħrajn fil-kontinent, inkluż Italjani. La Siċilja enfasizzat fuq il-pożizzjoni kuraġġuża li ħal Gvern Malti biex jassorbi żidiet kollha imposti mis-suq internazzjonali tal-enerġija u ma jollix l-kontijiet tad-dawl u lanqas il-prezzijiet tal-fuels. Bi kliem ta' staġib, il-Gazzetta tfakkar kif fil-Gżejjer Maltin il-prezz tad-diesel l-aktar li jintuża mill-industriji baqa' euro 21 ċenteżmu kull litru li hu l-orħos fl-Unjoni Ewropea, waqt li f'pajjiżi oħrajn dan hu kważi d-doppju, kif inhu l-każ fi Franza fejn fl-aħħar aġġornament ta' Marzu laħaq 2 euro u 19 ċenteżmu. L-istess is-sitwazzjoni fejn jidħol il-petrol waqt li f'Malta dan għadu euro 34 ċenteżmu f'numru ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropej, iċ-ċittadini rispettivi qed ikollhom iħallsu iżjed minn 2 euro għal kull litru. Ir-rapport tal-La Siċilja jisħaq iżda li minbarra l-kontroll totali prezzijiet u dawk tal-elettriku sal-limiti permessibbli mill-Unjoni Ewropea, il-Gvern Malti baqa' għaddej jinvesti f'taħlita ta' sorsi ta' enerġija li iżjed irrinovabbli waqt li qed jinċentiva finanzjarjament lil familji u negozji biex jagħmlu l-qalb ambjentali wkoll. Hawn semma wkoll li skont id-dikjerazzjonijiet tal-Gvern Malti stess, il-prezz tal-fuels kien ikun 45 ċenteżmu ogħla fil-litru mingħajr is-sussidji li fl-2026 se jlaħqu madwar 150 miljun euro. Il-Gazzetta Taljana wkoll irrimarkat li l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana semma li l-pajjiż għandu riserva ta' 400 miljun euro oħra f'każ li l-kriżi internazzjonali tul ferm iżjed. Dan waqt li skont il-Kummissjoni Ewropea, l-ekonomija Maltija qed tirreġistra l-akbar tkabbir reali. Bil-Gazzetta tikkonkludi li fil-każ ta' Malta jibqa' eżempju ta' kif taħlita tal-aqwa politika fiskali, interventi statali u investimenti infrastrutturali jistgħu jagħtu stabilta f'ċirkostanzi volatili li popli oħrajn jistgħu biss jgħiru għaliha llum il-ġurnata.